Erġajna l-tajna tfal, nispera li tinsabu tajbi bħalma ninsab jien. Illum għandi għalikom set 7.3. Tfal, is-set 7.3 fih kliem illi fihom mhux sillaba jew tnejn imma fihom 3 sillabi. Ara kemm qed jitwalu l-kliem li tafu taqraw tfal. Qabel ma nibdew ħassoltu nixtieq illi jekk ħdejkom ikun hemm xi ħadd il-bejt, tant aħjar ħalli jkun jista' jagħna li qegħdin taqraw sew. Mela. Ħassoltu tfal, jiena ħanaqra is-sillabi u l-kelma u intom se tirrepetu eżatt warajja. Annimal, annimal. Ċavetta, ċavetta. Fontana, fontana. Allema, allema. Lampuca, lampuca. Zebbuġa, zebbuġa. It-tieni pass tfal, jiena ħanaqra sillabi, intom se tgħidu sillabi imma mbagħad il-kelma se taqrawha intom stess. Annimal, ċavetta, fontana, allema, lampuca, zebbuġa. Il-pass li jmiss, jien ħanurikom biss is-sillabi, intom se tgħidu sillabi ġo qalbkom u mbagħad se taqraw il-kelma. Ejja ngħaddu għall-kliem. L-aħħar żewġ kelmiet huma ta' 7.2. Proset tassew tfal. Issa se ngħaddu għas-sentenzi. Bħalma konna qegħdin nagħmlu id-drabi ta' qabel. L-aħħar 4 sentenzi se jkunu bi kliem mis-sensiela tal-kodba ta' Frollu. Ejja naqrawhom tfal. Il-veru bravi tfal kif rajtu sentenzi? Infakkarkom li intom issa tistgħu tibdew taqraw anke xi kodba weħdkom. L-aħħar 4 sentenzi li kellna kellhom il-kliem minn tas-sensiela Frollu u tal-lum kien Frollu jmur ġurnata baħar. Ħallejtkom jien tfal, saħħa!